Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ta' Malta approvat ukoll mill-Kummissjoni Ewropea diġà ħalla aktar minn 837 miljun euro. Flaqa organizzata mill-Kunsill għall-Investiment fil-Migrazzjoni, il-Segretarju Parlamentari responsabbli miċ-ċittadinanza Giulia Farrugia Portelli saħqet li l-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali fih parti sostanzjali tal-flus li daħlu minn dan il-programm. Aktar minn nofs il-flus illi daħħal dan il-programm ta' investiment, ġifiri 537 miljun euro, dan qegħdin imfadla dak li jsejjaħ NDSF Fund. Fond illi jitmexxa b'mod indipendenti illi jara l-bżonnijiet tal-pajjiż fuq livell nazzjonali. Farrugia Portelli saħqet li l-fond investa aktar minn 200 miljun euro f'garanziji lokali u anke barranin. Intqal ukoll li ftit aktar minn 9 miljun euro ntefqu fi proġetti soċjali u oħrajn ta' interess pubbliku. Fil-laqgħa segretarju parlamentari spjegat b'mod tanġibbli fejn qegħdin imorru l-flus tal-programm taċ-ċittadinanza b'investiment. Kważi miljun euro l-gvern nefqhom fl-Isptar Mater Dei għall-apparat tal-qalb fejn ma' 3000 pazjent jirċievu trattament bih saħqet Giulia Farrugia Portelli. Spjegat li l-Fond tal-Iżvilupp Soċjali se jinvesti 10 miljun euro fiċ-ċentri tas-saħħa, fejn fost l-oħrajn se jiġi rinnovati ċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira li jżuruh mal-125,000 ruħ fis-sena. Is-Segretarju Parlamentari semmit ukoll l-impenn tal-istess fond li joħroġ 60 miljun euro biex jinbnew 1000 residenza għal skop ta' housing soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.